Din l-istorja nifisha le, ma stajt tirrakkonta l-ħadd. Ma issib faraġ billi tagħmel affarijiet oħra. Mur tilab il-futbol, affarijiet li għamlu tfal oħra toħroġ bil-rota jew tilab il-computer. Tippretendi li ta' parsi ma ġara xejn żjed. Wara snin twal ta' silenzju, il-kittib u ġurnalist Karl Xkembri iddeċida li permezz tal-ktieb l-isna mid-deni jirrakkonta parti mill-ħajja personali tiegħu. Għal Xkembri din mhux biss storja letterarja iżda parti minn ħajtu minn tfulija imxekkla bil-mart mentali ta' missieru li fl-aħħar spiċċa qatel lil ommu. Kif jgħaddi tifel jew tifla minn momenti traumatiċi bħal daw u naħseb fihom kull meta jkun hemm storja ġdida fil-ġurnali li naqra dwarha. Hija burraxka ta' emozzjonijiet, ta' kontradizzjonijiet, ta' mistħija, ta' stigma li tħallihom ħafna minnhom l-immaġina fil-kastija kienet tispiċċa ma titkellem tgħix b'sigriet li ma titkellem dwaru. Fil-ktieb Xkembri rakkonta kif skopra dak li għadda minnu missieru meta sab ittri li kien kiteb f'dak iż-żmien. Ittri li huma xhieda tal-abbuż sesswali li sofra missieru feta żgħira minn qassis u li skontu qatt ma saret ġustizzja miegħu. U għalhekk naħseb f'ċertu sens il-kitba ta' dan ir-romanz kien għalija fih innifsu għatta ġustizzja li fiha nitkellem fuq l-istorja tiegħi, però li tanka nagħti vuċi lil min jibża jitkellem jew jibża minħabba l-istigma għax ma jistax jikkonfronta dak li għadda minnu x'huma affarijiet diffiċli ħafna. Xkembri jgħid li l-abbuż sesswali li sofra missieru kien parti mill-kaġun tal-mart mentali kiefer li kkawża l-ġieħ lill-familja kollha għal snin sħaħ. Jiena m'għandix dubju li meta xi ħadd jgħaddi minn trauma ta' abbuż sistematiku li m'għandu l-ebda fejda li ovvjament ħajħalli trauma indellibbli fuq dak li jkun. M'għandix dubju li kien l-abbuż prinċipali li preċipitalu il-mart mentali f'ħajtu. Illum il-ġurnata taħfer? Le ma tistax isseħħ maħfra għaliex qatt ma talab maħfra u qatt ma wera li dispjaċih ħarab mill-ġustizzja f'dan il-każ. Għal Xkembri l-letteratura hija mezz biex tqajjem kuxjenza dwar dawn il-pjagi tas-soċjetà. Li tama li jkun b'xi mod jinstiga xi tip ta' diskussjoni dwar kif bħala soċjetà nittrattaw l-fost l-iktar nies vulnerabbli fostna, però anke l-Knisja b'xi mod tindirizza l-inġustizzja li mhux biss seħħet ma' individwi tul iż-żmien imma hija inġustizzja li baqgħet tintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra.